Lejl twil. Le, ġurnata twila. Normalment niprova l-laħaq ma' ħafna impenji differenti. L-uffiċċju laqat u kultant anke x'intervista. Wara, ġiri għall-ġim, żewġ qadjieta malajr u fil-għaxija ikla mal-familja. Barocca supports energy release and mental performance. Itfittex karriera fil-hairdressing? Goldwell hija ditta magħrufa internazzjonalment għal prodotti professjonali tax-xar u edukazzjonali. Il-Goldwell Academy toffri beginners u advanced courses, barbering courses, kif ukoll advanced coloring u cutting courses. The Goldwell Academy, 7900-0002. The Goldwell Academy, fejn tibni il-karriera tiegħek. Sunday Lunch Buffet fil-Maritime Antonin Hotel and Spa huwa esperjenza unika b'atmosfera pjaċevoli għall-familja kollha. Fu kollox ikel abbondanti u ta' kwalità. Ir-riserva mejda issa l-familja jew aħbieb fuq 2289-2000. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. Need a cab service? Cabs Plus, 800-737-70. Talbot & Bonds at Skyparks Business Center, Malta International Airport. Aħna dawk li nħaddnu in-natura, u t-tjubija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba u sinċera, ħadtu feħtana. Lilna tarafna minnanna kola. Tuffieħ Valvenosta, tuffieħ tajja. U sinċir. Chelsea's exclusive wear, Main Street Maleha and Pitcairn Road, Attard. This Christmas, shop at Lasco Supermarket and you can win a family trip to Disneyland Paris. We cater for all your household needs. At JB Stores. JB Stores, making life affordable. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Baroness. Keeping you healthy, Baroness. Xi kwitaw, veru aw kwietilhom. Għada laqqas biss waslet Manolita. Mhux soltu hemm ma tkunx qeda hawnhekk għax is-soltu dejjem tkun qeda hawnhekk kmieni u s-soltu dejjem fil-ħin. Jien ngħidlek li għadha taħt iċ-ċelebrazzjonijiet ta' nhar is-Sibt li għadda. Hekk ngħid jien. U ħa ngħidlek inħallas biex inkun dubbina biex nara x'għamlet nhar is-Sibt dik. Għax ejja ngħiduha kif inhi. Min jaf x'għamlet. U issa li sirt naf ftit. Min jaf kemm preparat, ara jien ngħidilkom għax issa sirt naf ftit, issinna kważi erba' xhur naħdmu flimkien allura issa drajta, jien ngħidlek ara, dik għamlet ġurnata sħiħa tipprepara. Min jaf kif ippakkjat ruha f'xilibsa kollha ntaċċoli. Żgur u mhux forsi għamlet wiċċa kollu makeup kif tgħidi kienet qiegħda fulon. U mbagħad wis probabbli kienet l-ewwel waħda li waslet il-party u l-aħħar waħda li ħarġet mill-party. Però jien ngħidu kif inhi, mhux se nidħol f'dettalji ta' kif ħarġet mill-party għax żgur. Żgur, min jaf kemm iċċelebrat. Ħa ngħidlek, il-fatt li għadha ma waslitx jien ngħidlek li għadha taħdaw iċ-ċelebrazzjonijiet ta' nhar is-Sibt. U x'ikkwitaw, meta ma jkunx hawn hi, jekk ta' labra tismagħha. Waslet. Manolita! Manolita! Sorry, qiegħda tard. Le. Qasat ma ġrat li di. Tippanikjax, tippanikjax, irrilaxja. Tarmanita. Le, irrilaxja, tippanikjax, għadna kem nibdow, issa, għasna ħan nibdow. Ġab dejtu, ġifiri. Le, għadna ħan nibdow. Iktar marit nasal kmini, l-lum minn kollox inqala. L-ewel dom ta' ġdejt nibżali ħan insa xaħġa. Un bat ħafna trafik. Il, ma vera, isma,
Emli li naqra ħamuri ħallejtom warajja. Ħamuri ġibom ma laħi. ċa taħmel eżat? Taħli, Emli li naqra ġeja. Ġen! Mix edha taħja, pedi. U għattin kwitani. U għandi għaw is, wara. Isu għandi na ansjeta, ma ta' tibda tħoss li isu xaħġa perikoluża edha fil-viċin. Ma nafx qed jiġri. Niftaħ lek nerġa'. Għaddi. Sekonda, Manolita, sekonda. Dawk x'inhuma? Dawk x'inhuma? Mhux mortali. Mortali? Mortali x'inhuma? Dawk kif ġibthom hawn? Għamiltom jiena ra lieħor. Għamiltom jien, u biex ġibthom hawn? Biex bil-karozza. Trasportajthom bil-karozza. U dawk se tagħmel bihom? Ara, illum qed lek irrid nibda l-ewwel program tas-sena nibdih b'impatt u bikbir u b'mod speċjali. Allura ara, dik wieħed tal-ballun Murtal u l-ieħor tal-beraq. L-impatt m'iniex ħanagħmlu waħdi. Issa tagħmlu waħdek min ħajagħmel l-impatt. Wieħed ħanisplodi ħina u wieħed ħatisplodi ħin. Sekonda nara, inti qed taħseb li jien daħan ħidu d-dar miegħi m'għandix nambih. Le, kemm id-dumma tifhem ħanisploduhom hawn. X'ħatagħmel ma jibda l-programm. Ħatisplodihom hawn ġew ġew għamel trid tolli s-saqaf mel inti mhux qiegħda tajjeb. X'ħatagħmel ħatolli Murtal hekk? Le, jaħs, ara, taqbdu hekk. Eh. Ħanagħmlu horizontali hekk biex imbagħad jibqa' ħareġ il-barra, jgħaddi minn reception u jibqa' serġa' jisplodi. Ma tarax inti trid twaħħalni xi multa jew kellha trid tweġġa' lkulħadd taf kemm hu perikolus li qed tgħid inti illegali li tnexxel il-multa li ġewwa. Aqbad itlaq il-barra bihom. Itlaq il-barra. Itlaq il-barra, barra rodi vera tivvintom minn fuq mhux hekk tiġibu l-murtali hawn. Ara aħna xi tridna nagħmlu bil-murtali, bil-murtali hawn ġew. Issa x'inhom hawn ġew il-murtali, konna nirranġaw ruħna. Smajtu bħali. X'kien dak il-ħoss? Manolita? Man? X'ġara? Puf. Warm pumpkin and ginger soup with a drop of Greek yogurt, a dash of quinoa, fresh chilies, and garnished with coriander. Mmm, I shop at Lasco Supermarket Zaytoon. Summer is a moment. Taste it. Pepsi. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Rules? Who needs them? At Crayo, we have amazing prices all year round, so we don't need to go on sale, right? Wrong. The Crazy Crayo January Summer Sale is on at our showroom at Endina Road, Orme. And we're open this Sunday until 1 p.m. Crayo. Go on, break some rules. Sunday Lunch Buffet fil-Maritim Antonin Hotel and Spa huwa esperjenza unika b'atmosfera pjaċevoli għall-familja kollha. Fu kollox ikel abbondanti u ta' kwalità. Ir-riserva mejda issa l-familja jew aħbieb fuq 2289-2000. Need a cab service? Cabs Plus. 800-737-70. Property. Buying, selling or renting. E&V Sara Greg. Easy to remember, hard to forget. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939.
Tres My Choice for those unique styles and quality materials. Pitre, just pure luxury. Don't follow the crowd, don't do what other people do because everyone else is doing it. It's all about accepting who you are, but not apologizing for it. Stand in your shoes and just, like, be you. At the end of the day, if they don't like you, fudge off, whatever. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Show Off TV, grazzi għal Berocca. Is-sera tat-tajba eżiż telespettaturi nilqgħakom għall-ewwel edizzjoni ta' Show Off TV tas-sena 2017. Nibda mill-ewwel billi nawguralkom ovvjament is-sena l-ġdida mimlija ris. Però fuq kollox nisperaw li nhar is-sibt li għadda kellkom ċelebrazzjonijiet sbieħ, għandkom memorji sbieħ ta' nhar is-sibt li għadda u fuq kollox nisperaw li s-sena 2017 għal kollha kemm aħna tkun aħjar minn dik li għadha kemm spiċċat mis-sena 2016. Nibda mill-ewwel sinjuri. Billi nil-qahdejja lil dik li l-lum ridet tibda bil-kbir u għal naqra ma kienx settir Sinjuri La Mona Lita! Isma, waqfu, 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 waqfu. Għax vera miex adattata, l-lum għal-lum. Għax nifajru, kazzata, l-lum veru bdejt bil-kbir, propja mortal splodut bdejt l-lum għal Lita. Owen, vera miex taddaħ, ejn nafx ħassejt. Għadnietin għat nisma zarzira. U zgur minn nafx ħassejt, splozjoni bħal dik. Isma, vera għadni miex toħosni tajba, eh? Ma, isma, li toħx tinkwieta, tajek miex toħossu tajba. Naħseb għaw ħafna minn għadu miex toħossu tajbu. Jinek nejt, wara New Year's Eve, minn jaf kema taw, minn jiet id-dar jirkupra. Ekku, nar is-sibt li għadda sinjur kienet l-ikbar ċelebrazzjoni tas-sena. X'nistgħu ngħidu li lejlet l-ewwel tas-sena tkun l-ikbar ċelebrazzjoni tal-kulħadd tas-sena. Sakemm ma jisirqulek xi kot. U hija ma tmur ħafna f'ħafna postijiet u jkun hemm ħafna atmosfera sabiħa. U tibla kanna wkoll għax alkoħol imħallat bl-ilma. U hija ma ifimni jkun hawn ħafna wkoll li jiċċelebraw bil-kbir u jieħdu gost f'din is-serata hekk sabiħa għax l-atmosfera bin-nies ta' madwarek tkun vera sabiħa. Sakemm ma jibda jitla l-alkoħol għall-irjus u mbagħad nibdew nagħmlu ħafna affarijiet korroh u niskorroh ma tantx tibqa' sabiħa l-affarijiet. Aħna ħankunu xi sena seħħa pessimisti bħallum jiġifieri. Għala. Ħatuqgħod tgħid l-affarijiet ħażina kollha li ġraw? Fuq kollox kif iċċelebrajt inti jgħid peress? Jiena tlajt sa Times Square in New York. Mor Times Square in New York. Owen xi ġimien tbellaħt. Kieku taf x'kien hemm x'atmosfera s-sitta ta' filgħodu minn barra. Fuq li dej mort lura, il x'kien hemm u l-countdown. Sa barra? Sitta ta' filgħodu. Fej kont New York? New York it-Times Square. Il-countdown. Sekonda nara. Dak dak ir-ritratt, jiġri dimini. Dimini, fil-kamra ta' sodda f'nofs il-lej, irċevejtu SMS. Irċevejtu WhatsApp message jiena, Happy New Year from Manolita, dik il-kamra ta' sodda tiegħek. Dik mhux jien. U x'mhux inti, dik inti, dik inti. Wasslu l-ewwel mistednin sinjuri tas-sena 2017 min huma Manolita. Rachel Mikallef u Wayne Camilleri. L-attriċi Wilkie Darrest. Hello. Isma, kif tgħidu li bdejtu hekk is-sena 2017, kif tiddeskrivi aġġettif wieħed għal bidu tas-sena, Rachel? Mal-familja. Mal-familja, u inti wejn? Tajjeb, dejnija bid-daqq is-soltu u mal-familja wkoll. Iktar tard, tkun taħ? Cheese platter. Cheese platter, nġibu iktar tard. Iktar tard, torri. U mal, iktar tard. U mbagħad għax tinna ġiex l-arinġiet ukoll. Għax issa għandna l-arinġ frisk nistgħu nasru. Ma xi tgħid bija di apparti? Biex jaqbilkom as-sufan.
vera, originali. Jien meta mmur il-Mater Dei naral xi ħadd noħodlux. Ismani, wejn dik il-kitarra raħ nispjegalek naqa xi ħaġa fuq Manolita. Manolita dik li bil-Ingliż jgħidula accident prone. Jiġifieri dik il-kitarra hekk hija l-qalbek u naf li hija l-qalbek aħjar. Jien tiġi żommielek. Tiżomma veru nafdak ta' jien. Tafda? Mela ma nafdak. Mhux vera, ta'. Dik naf li ġiet mill-bogħod, mhux vera wejn dik il-kitarra. Irrakkontanna għall-istorja tagħha. Dika hija mill-informazzjoni li għandi kienet il-gitarra propja li ntużat film Hollywood. School of Rock. School of Rock. School of Rock. Meta jkun ir-rivali, meta jkun ir-rivali telgħu fil-fatt il-kantant ta' Rival Band, kun qed idoq disaxxu l-gitar. Dal-film li qegħdin nitkellmu huwa l-film ta' Jack Black, le? Dak, dak, dak. School of Rock, rajtu? Iva, mela. Kont rajtin, ukoll. U l-iktar biċċa li kien daħqitni f'dak il-film, meta jkun hemm dik it-tfajla li jibdew jgħidula gruppi. Jibdew jgħidula li hija gruppi. Ejja. Celebrity ġifieri. Il-gitarra aktar minni. Eżatt, ta' kont ġifieri. Anke aktar minnek ukoll Owen. Għalilek tidheru tfelfer, dik hija celebrity aktar minnek. Isma' aħna għalikom preparajna domandi hekk biex taf kif dak li jgħidu bil-Malti nibdew ir-running in, insomma mhux bil-Malti, eżatt. Tajjeb, għandna dak il-blackboard hemmhekk kara. Għandkom il-ġips fuqu, Manolita għandha naqa domandi preparati għalikom, intom kull ma tridu tirrispondu huwa iva jew le. Tajjeb, u r-risposta tagħkom tridu tikdbuha. Tajjeb, lesta Manolita. Iva. Fidejk. Ġiri mort skiing. Għan naraw l-għu risposta tijak, Rachel? Jena gbira ktib ta' Iva, le tajjeb, tajjeb. Mux għax kien suċess imma Iva. Għalix ma kienx suċess? Jimma nħobx, jimna l-bart nobodu. Pero inti sportiva? Iva, ma xorta nobodu l-bart. Nobodu l-bart. Wej, sportiv inti? Niprova. Għalix, niprova. Zewiz biex naqba sport. Biex namel xie fizikal exercise. Sej għandi, għallan il-lejra. Isma, reċi naqtek imma li meta kon zejra, minn jaf kem kont kaxkar medalji ek l-sport zejt għal-skola. Jiemna ma tanċ kont nħobbu zajra l-sport, imma mbatt jek kont nitħusem xi ħaġa li tnerbaħ bil-fors. U nara kif namel, u niprofa nweġġa tfal, u niksbedlu għajom. Iġbred biex tek. Nerbaħ u l-medalja. U inti wejn? Meta kont zajr? Nġiret maħija. Nġiret ħafna waħija kon. Pero kont kaxkan medalji mill-iskola fl-sports. Għazan medalja waħda. Xej, għaz medalja waħda. U sking, għatma ma t-tar, naraw li leb. Leb. Naraw it-tini domanda, xini Manolita? It-tini domanda. Ġili rkibt f'ambulanza. Le, sissi. Rejx il-ġilli rikbet f'ambulanza u intu għin ġilli rikbet f'ambulanza. Le, sissa. Mela, għara il-risk tajjeb li għalla ma terkibx, tra kontanna għal-istori kif rikib. Is-sena l-oħra kombinazzjoni mhux għalija għax kont qegħdin maratona u ħabiba tiegħi taħas ħażin. U ovvjament spiċċajna ċempina l-ambulanza u kelli nitla magħha u kien fadilna xi 10 kilometri u spiċċajna minn jam l-ambulanza ruħi. U l-bini mort tal-medalja tlossa xorta titlit il-medalja. Però wejn isru hekk bħala panikuż jew koraġġuż sitwazzjonijiet? Nibża mid-demm f'sitwazzjonijiet niġi koraġġuż. Naħseb iva. U int rex koraġġuża jew panikuża? Na koraġġuża. X'inti tisma sirena rex inti penkja? Ija ddejjaqni imma. Diddek. Iva, ħafna ddejjaqni. U għajna mill il-ħosta l-ambulanza? Tanta fal. Enna rikta, nżum Pulita, l-ambulanza. Kif kull l-ambulanza l-lura mux pulita, Rachel? Aħna fi drama namlu. Ma dik sirena palta... Palta dry dogs. Palta talzna. L-abbonanza ta' Santa Lucia, xi minn Santa Lucia aktar pulita. Ektar pulita. Għalek mela. It-tielet mistoqsija, ġili mort line dancing. Line dancing. Line dancing, minn tanz fejn. Line dancing. Line dancing way. Min għandi waħda l-restorajt iva. U rejx li iva. Kolla xam, inti vera mela. Immint kont tisfen il-borrum u koll minn kont falle. Il-Latin. U xkont tisfen il-Latin. U Paul dancing ġili, ma mil. Biex najdlek nishti u ta' improvajn id-dem del-erba darbit mal-Paul imma l-xejn. Ma' nishti l-ok.
Irid kollok saħħa kbira f'idejka biex tiddeddel. Ħanajd lek vera sport sabiħ, hekk tkun ta' biex tagħmlu vera. Joġbok inti joġobni. Skont min jagħmel. Imma skont huwa sport, pole dancing. Ewa sib ta' sfin ukoll. Jiena fimni. Sfin u inti tkollok saħħa kbira. Apparti naħseb ħafna drabi jiġifieri wassal għall-sports ieħor ukoll. Sport orizzontali. Isma, pole dancing ġieli għamilt inti wejn. Le, kan kemm boring. Però saċċi ċeftumni f'dan il-programm kollox le, laqgħod lajf abburat kollox le. Però wejn l-esperjenza tiegħek meta l-ewwel darba dħalt fil-klabb u kien hemm il-pole dancers tiftakara. Ħana jgħidlek jekk ħadd ġew xi klabb xi darba dartej. Għax I was pressured into it u mhux ħaġa tiegħi, mhux xi ħaġa. Jekk nara fuq television, jiġifieri nara xi ħaġa fuq television ngħid tiegħi. Xin tifed bilaqa żewwa ta'? Jien ara l-ewwel esperjenza tiegħi fil-klabb fejn kien hemm il-pole dancers ma niftakarx. Però taf x'niftakar ta' 18-il sena kont mort Amsterdam jiena. U ovvjament Amsterdam hemm ir-Red Light District u hemm ovvjament il-vetrini bin-nisa ġew fihom. U niftakar li vera kienet isha xi ħaġa mhux xokkanti imma hekk kienet impressjonanti għalija meta wasalt hemmhekk ta' 18-il sena u tibda tara l-vetrini li għalin huma. Jiena mort ta' xi 34 naħseb ukoll kienet xokkanti. U trid tqis li dak iż-żmien Malta laqas kien hawnhekk sa gentleman's club kif għamilhom il-ġurnata ġurnata. Il-mistoqsija li jmiss. Ġieli tajt donazzjoni ta' dem tiġax tikteb le. Jkolli nikteb le. Però wejn? Xi ġib lek demmek il-mamma? Issa waqam fit-toroq x'min. Iġib lek demmek ilma. Jina jensuq il-motor kull-jum, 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 l-affarijiet li nara fit-toroq, inkredibli, inkredibli, il-traskuraġġ li hawn, kemm jiġifieri minsewwi għata kull anke tal-muturi stess, jiġifieri. Ma għaw bżonn xi ħaġa. Jien naħseb li kbar għadu tagħna llum il-ġurnata sar fil-karozza u għall-mowbajl, ħafna nies jużaw il-mowbajl waqt li nkunu qegħdin suqu. Xi ġib lek demmek ilma rex? Jien it-traffiku wkoll, però jiena kemm il-darba mort biex nagħti donazzjoni tad-demm, imma trid tkun ċertu wejt biex tagħti d-demm. Jekk tkun underweight jew inkella l-wejt ma jkunx daqshekk tajjeb ma tkunx tista' tagħti għax ikun ħażin għalik. Għat marna xin li nati dem. Ġifri minu minni ċer bħalek ma jistax jgħati. Ma jistax jgħati. Kemm għandek jizzina kħallu inti. Għabra sekk, da kumma jgħallu. Iktar fik. Biex nati naħadem. Kħallu ma daqbaċ mi għajta. Wejn, inti tqisab demmek għek sħum? Ivo. Li l-għas għan zaqsijilek, għax inti demmek sħum. Somma, ta' dem bil-bar. Isma, din is-sena skont iċ-Ċiniżi, s-sena 2014, hija s-sena tas-serduq. Konta fl hija s-sena tas-serduq. Kieku inti arku kellek is-seta li tista' tiddedika is-sena għall-annimal partikolari min tiddedika kieku. Għall-annimali? Għall-annimal partikolari. Trid tagħżel wieħed biss. Jiena ħobb ħafna l-għasafar. Is-sena tal-asfurt kun għal. Samlinna l-ħos. Samlinna l-ħos. Tas-serduq. Tas-serduq, tas-serduq, tas-serduq tal-ħatija. Għajin ta' triċi si jek amplified. Imma ti għaj ħelu s-sir. Ġi, lex għabħuk ma xie għamni mal? Meta ni wieġ xina nikol ħafna, meta nibda niekol kull ħadd jgħidlek hemm min tħel u għajsek ħan zirżaj. U lilek wejn ġieli ġabħuk? Mal-kelb ġieli ġabħuni. Mal-kelb tiegħek? Mala, mela, maċċali tiegħi. U vera tiġbhom ma jewle? Ma nafx xogħol fimmi. Issa għad naħseb fija tinxebħek m'hekk ma' animal. Ma' animal veru. Ma' Splinter. Splinter. Ta' Ninja Turtles. Il-Jordan xieħ. Eħe. Ma tħossok Jordan Inħossni, l-esperienza ġibek il-ħajja ġibek. Ġibek Jordan Xie. Għattara kelli raġu. Ma xiek, ma. Le, ma. Le, ma. Le, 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 le. Imma me teforikament emmek kedi. Tak għattisibu għalija, xeħlew. Id-domanda li jmiss, Manolita. Il-ħames mistoqsija, għat kbkejt minħabba xaħat li qasamlek qalbek. Wejn, terġax tikteb le. Uwej, Victor, ma nafx biex qed tikteb iva biex tikkuntenta l-Manolita. Però tiddejjaq tibki quddiem in-nies wejn jew le? Nipro jekk kien hemm bżonn, mhux ħad tiġri kuljum ta' ġifieri, ma ġieli kien hemm drabi iva meta.
Rejx, inti jettinna li bħejt. Ek dom, biex ġejt fuq saqaj, kumbat ħanġajt? Kelli, u jħed qasamli għal-bada, għal-bida, rba, mumbat. Għara stille fimmal. Għaw, mumbat ħanaj, dlek ta, mumbat iġib lek qalbek soda ħafna, li ma dirġax tikfi għal-raġeli. Għazin, għazin. Għazin. Romantiku għajn, bħala bħala. Nħosni, jiva tan, romantiku jiva tan. U bħalissa għettej storja ta' mħabba vera ħelwa. Għamil għil tajt ma Tiziana. Ija, rejba. Tejdin Tiziana. Tiziana konna d-dejti għom t-kelli xie 18 u kienet t-izal minni xie 14, 20 sena wara. Erġajtu t-għajtu. Erġajna t-għajna kombinazzjoni fuq social media, morna għazu kafe, un we've been inseparable. Erġajna, kif konna qabel. Iġveri t-qis li Tiziana kienet your first love, ek l-għol mħabba? Għasku, mara. Għara, għawak għedin naraw ritrat. ċaħġa li tamel id-dar u għajn, u li l-Tiziana vera d-dejaqa. Jien traskurat kbir, imma inkredibbli traskurati. Jien per eżempju jekk din għandha postaw, per eżempju l-friket skiken u il-friket meta naħsilhom nitfa'ħom ta' skiken u skiken nitfa'ħom ta'. Bla ma naf. Però tmitt dejk. Kantin traskurat. Però wejn tmitt dejk biex taħdem id-dar u hekk għamil dak il-kabinet biex kaffa vera poliġi. Mhux kabinet tu. Spjegalhom naqra. Ma ninqalax, very, very simple, ma ninqalax, ma ninqalax. U kif kienet l-istorja eżatt, kemm il-darba nċanajtom li x'kafe? Qasir innaħseb. U għadu works in progress, probabbilment. Ġiet veru kera, ma wallet inqalaq. Wallet inqalaq ma tidix. U tidher naqam germa hemm il-ġem. Jisu kand il-ġrieħ dan id-dar. Ħammur l-waqfa sejra ta' riklam minn kuldu għakom minnaw ftit ieħor iqfa' hemmhekk. Show Off TV, jirringrazzja lil. Fly the Fly Vintage, because vintage is fashion. It's what brings us together, Pandora. Find your perfect color, airopticscolors.com. XFM 100.2. Yes, Jane. Hyundai i20 Coupé mhux biss karozza mill-isbaħ, iżda toffri l-aqwa sigurtà għal min isuqha. Il-bibien jissakru awtomatikament grazzi għall Speed Sensing Auto Door Lock. F'każ ta' emerġenza dawn jinfetħu b'mod automatiku. L-i20 Coupé hija mamra b'ħafna features ta' sigurtà għal stabilità akbar waqt is-sewqan. In-numru ta' airbags li għandha din il-karozza jagħmluha waħda mill-aktar sikuri li hawn fis-suq. U għal-aktar sigurtà matul sewqan bil-lejl, dan il-mudell ta' Hyundai joffri funzjoni fejn id-dawl jiċċaqlaq awtomatikament mad-direzzjoni tal-steering. L-i20 Coupé tiġi wkoll b'sistema integrata sabiex tinfurmak dwar il-pressjoni tar-roti. Mamra wkoll b'temporary spare wheel u toolkit għal-bżonn. Dan il-modell, bħal-modell kollha Hyundai, jiġi b'5 snin garanzija, bl-ebda limitaċ ta' mili. Hyundai i20 Coupé, il-veru tifsira ta' sewqan bisti. Tħossok inqas konfidenti, forsi inqas fil-kontroll ta' ġismek u skomda meta tbagħti minn infezzjoni intima? Forsi anke aktar anzjuża għaliex m'intix ċerta x'tip ta' infezzjoni għandek? Kan istess huwa test intimu ġdid uniku u faċli biex tuża fil-kumdità ta' darek. Il-bidla fil-kulur jintika jekk inti qed tbagħti minn bacterial vaginosis jew trash. Riżultat f'għaxar sekondi biss. Kan istess jgħinek biex imbagħad b'mod konfidenti tagħżel il-kura li għandek bżonn. Kan istess staqsi l-ispiżjar u għall-infezzjoni ta' bacterial vaginosis Kenes Balance trattament ġdid u effikaċi għal din it-tip ta' infezzjoni. Aħna dawk li nħaddnu in-natura u t-tjubija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba u sinċiera ħadtu feħtara. Lilna tarafna minn kola. Tuffieh Valvenosta, tuffieh tajjeb u sinċier. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. Here I am, working my canister off to clean and shine and give proven protection against fading and aging. Caused by UV rays. He won't use those copycat wipes. Armor All Original Protectant. Don't be dull. Kolios Authentic Greek Yogurt. Etfittex karriera fil-hairdressing? Goldwell hija ditta magħrufa internazzjonalment tal-prodotti professjonali tax-xar u edukazzjonali. Il-Goldwell Academy toffri beginners u advanced courses
barbering courses, kif ukoll advanced coloring u cutting courses. The Goldwell Academy, 7900-0002. The Goldwell Academy, fejn tibni il-karriera tiegħek. Show Off TV, grazzi al Berocca. Anna cheese platter fior di vita. Jina qed nipprepara James and Ginger Ale. Isma, sa kemm qed nipprepara drink. Għax għandi kurzita, wejn? Ġi, li toqgħod taħseb u timmaġinak kif tkun minn hawn u 10 snin oħra? Jekk inkun kif jien illum, inkun happy, xorta. Imminti minn dak it-tip li tagħmel pjanijiet jew tipprova tgħix il-ħajja? Nipprova nagħmel pjanijiet, imma aktar se ngħix day by day ta'. Tgħix il-ħajja rek ta'. Qed taqbel miegħu qiesek Rachel. Ma jarek. Għaliex? Għax jiena llum il-ġurnata qed sejt nagħmel ngħix day by day. U għaliex qed tgħid illum il-ġurnata qabel ma kontx hekk? Le qabel kont nippjana u nippanikja l kull ħaġa ta' xejn. James and Ginger. Thank you. Cheers. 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 Illum leta. Immaġin li timmaġinak kif ħadd tkun minn hawn eżempju. U 10 snin oħra. Baxar titfall skulli le. Jina kont sa' jow braġel. Għalli. Kont sa' saqsik timmaġinax bitfali jena? Le, le, le. Le, ma timmaġinax jek jiġu fimni. Imma. U timmaġinax tqila eżempju. Ma nafx, għat maħsibtom daw l-affarijiet, ġifiri. Aħna ra, vera nishtiqu, nivvizualizzaw. Li jili tqila. Eh, nivvizualizzaw tqila. U għalek krejajna sezzjoni, sezzjoni li jisima arħat faqqas. Xna atmosfera. Din baby shower. Jien ngħidlek li dal-baby shower kmini għalik dis-sena bli tkun is-sena tiegħek rex. Preparata. U aħna fil-fatt xtaqna nivviżwalizzawk tqila. Mela. Xtaqni l-esperjenza dan iż-żmien li għal ħafna huwa wieħed mill-isbaħ żmien f'ħajja Tamara, però tajjeb tgħid ukoll li huwa żmien ta' challenges fiżiċi. Ej, qed jibki, alright. Dak diġà wellid namandu. Dak huwa wieħed mill-isbaħ sejjes li tista' tisma' filgħaxija. Jax il-gibin. Għax eżaġerazzjoni waqaf. Iwa ħanqabdu sisek naħseb jien. Mhux li kien jordu daqshekk malajr. Dak għandu tal-da miski. Alright. Isma' raqgħet ħabba l-baħru. Isma' Rex, aħna sewwa għadlek Manolita x'taqna nivviżwalizzaw tajjeb kif ħadd tkun tidher meta tkun qiegħda. Tistenna, rajna ħna fil-lek. Sinti di immaġina li ibsa u kol fatti ibsa u ma saċti ċaqla għal-emmu. Ekku, għax li kija ħanajna kawun wara rajna. Kajla naqqa. Ħalli inti tilħaq id-daħħa li dejk minn ġottu qop li għandek fil-lipsa. Eżat, il-lipsu għek, sawa. Nara, id-dejk minn għawnek, kara rejx. Ġili tkun eżat. Kemmu ħelu zaħir dal-April. Nikol xinofski jilu għagġi, nek tiġiza. Isma, tixra għalek, għandek il-bilo. U bazzal ta' ċoli ta' ħanara, ippużanna naqra ek ta' fkif ta' ek naqra ek ek ismani aħna tajb li nejdu li meta mara tinqabad ila. Ma għandix esperjenza ma nam. Le, le, ma meta mara tinqabad ila xikolla jkolla ħafna bidlit. Mhux hekk. Fiżiċi? Fiżiċi, però dawn il-bidlit fiżiċi kif spjegatlek Manolita jafu jġibulek naqra sfidi għall-affarijiet ta' kull jum. Za' tiqba tikber, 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 tikber għal 9 xhur u l-iktar affarijiet li toħodhom for granted ta' kull jum jsiru l-akbar challenges. Isma' hemm. Itnara kien tkunek sa' skwatjaw. Biex tiskwatjaw. Diġà problema. Diġà. Issa qajjem. Dak importanti tollihom ħafna l-fuq. Inti tifhem, però isma' nirex għalik ħajkollok waħda mill-iktar affarijiet diffiċli għal-mara hija li ta' kull filgħodu tilbes il-kalzetti. U fil-fatt għalik ara tista' tpoġġi bil-qedem hekk għandna par kalzetti, ħanġaluk tneħħi żarbuna waħda. Issa l-problema biex inneħħi żarba x'taf tagħmel biex tibsu żarbun. Dik hija challenge mela. Stenna x'anka biex tpoġġi tittoqgħod. Ekku mela. Alright, mela, b'hemmhekk ara ħanneħħilek żarbuna. Dik hija challenge titneħħi ħisa esperjenza. Il-ħin jitlaq issa tlaqna. Ejsa hekk, brava. Taffiġa. Tenna x'naffenza. 30 sekonda kollox.
Unnara, unnara. Time! Fejn urraġel ħajne fil-żarbun? Ajjat, mux ħan sebbu. Sfida xej faċli għalik, eħre. Laqqa xej, issa. Il-kalzetta. Xej taffiċi, taffiċi, tulli sajk. Ma tistax taffiċi, zaqqek, eħ, suppost. U għollijom u kol. Alright, bella, l-għol uħdar nesċi. Aj, ma jaħasra. Isma, għet jaqbez. Għet jajdunna l-ħin skada, reċa. Kif t-deskrivi din l-esperienza li t-ilbes il-kalzetti? Diċa tajt nifsi, għahjera mil t-mitzkot, għax kienu jkunu iħfif. Issam, ismani, immaġina dik diffiċi, immaġina k-fissaj, fikun fa' wissu. Għadik isħana, t-itqaxxar. Għabel t-mur il-bahar. Għabel t-mur il-bahar. Le, fil-kasna għemur il-waxing, għu tamil waxing daħi. Kolla tamil lekek daħek t-għot rissaqalem mula. Daħek. Pero inti għalikek li esperienza jt-tħala. Li mu għalik tarħin tal-ġurnata diffiċli? Biex norqot. Għalix? Għaxina nurqot wicċi l-isfel s-soltu, għallura kien ikolli. S-sodda kon ġibta qisha message table. Message table, ġibta. Għax toqba fis-saqgħu biex nistiva zaqgħu fiha. Eżatt. Imma l-għar, l-għar. Jiena bitqala kon niġibta l-panikuża, nferfex, immaġina kont ikun ħieġa. Ikolli l-portwani fidi, per eżempju, u nibda nferfex, ħafna tferfix, jibda jqali kollox, u jti kollox nemmulaw, u min kollox insomma, u tittoħroġ, u tant kien jaqbadni jekk li kon nispiċċana ma jiġi bikkija. Konda sek sensittiva? Mhux sensittiva, frustrata u. Nistiprevi angara. U kont toqtar mill-flus jiġifieri dak iż-żmien kif. Le jaqgħu li kienu. Imma aħna jiena issa bdejt narmihom. Era li x'irration din hija n-next challenge tagħha titġborhom. Titġbor l-affarijiet li hawnhekk. U ftakar jaħnejna kien ħabba. Le naħseb l-aħjar Tinzelek. Ftakar, ismani, mbagħad. Tiġed taħdem bras, ara kif ħatamel. Mela, mela. Ma kienx sa tinżel għall-kubtejk għax imbagħad biex tqum xorta tħobb. Unfakruk ukoll. Jiena kif tqum. Unfakruk ukoll. Li ma tistax tagħmel żaq. It-30 sekonda tiegħek Rachel jitilqu issa. Mela. Issa Rachel. L-ewwel hekk. Ma tistax taw eħe. Imbagħad hekk. U tibda tiġbor bil-mod. Għed tara intelliġuża. Mela, hi. Intelliġuża. Jow, għak klassi sjejna ħafna. Intelliġuża. Proset Rachel jena kważi kważi nistanejt. Jena kważi kważi. Biex tqum. Għara t-insuq xi waħda. Importanti ħafna li biex tqum. Tagħmel skos fuq. Tinżel fuq naħa waħda. Aha. Sewwa. Isma' niftakar li ta' xi disa' xhur ma tantx toqgħod iddur la ġembek. Titla fuq waħda. Iż-żomma l-oħra. Isaħej. U terġa t-fogġi. Proset. Isma, sakke minntom għaw komplu għaddejm din l-esperienza ta' Rachel, forse t-raħat nezzala zaqqan kek tritt teqpabija, tista teqpabija. Teqpabija. Dik il-problema. Dix mistoqsija. Ma naqxmiru l-mistoqsija. Dix non-fader. Miskin il-mistir. Wejn? Jina ġejt naqra ħdejk sakemm huma se jnaqdu magħna minn hawn ftit ieħor. Jekk tagħmlu xi ħaġa, jekk aħjar terġa' timli li din. Le, ta' x'kont se ngħidlek jien ħafna nisa jgħidu li aħna l-irġiel m'aħniex kapaċi nġorru tqala. Għax aħna nagħmlu għaġeb. Taqbel ma da l-istatement jew le? Ħa ngħidlek mill-esperjenza tiegħi għandi ġiex it-tfal. Ma wellix ta' kieku jien. Ma wellix naħseb naħseb m'għandix naħseb veru. Ara kemm għan-narja hekk. Isma' wejn inti semmejt li għandek żewġ tfal, x'isimhom? Kemm hija u Mikaja. Kemm għandhom żmien? 8 to 6. 8 to 6. U twildu fl-istess ġurnata. Fl-istess ġurnata? 29 May it-tnejn. Ċelebrazzjonijiet kbar kolkom fid-29 ta' Mejju. Kemm jagħlqu waħda 16 u waħda 18 għax hemmhekk. Imbagħad fidejhom. Hemmhekk fidejja. Għax jibda l-inkwiet. Isma' wejn aħna ftit tal-ġurnata ilu ntqajna magħhom. U saqsejn jew ftit domandi, insomma fuqek, eħ naraw naqra xi rrispondu ma trid, mela mela hija. Inti x'ismek? Mikaja. U inti? Maja. Minnu d-dedi tagħkom? Wejn kamilleri. Wejn id-dedi tagħkom x'jaħdem? Rockstar. Rockstar. X'idoq? Il-kitarra. Imma jaf idoqqa l-kitarra? U kif idoqqa? Meta jorqod wejn jonħor? Insomma. Insomma, mela jonħor naqra naħseb. X'taħseb? Li d-dedi tarah kul. Eħe, inti tarah kul. Eħe, narah. U kif jilbes jogħġbok? Il-jeans li għadu kemm jixxi. U għadu kemm tagħmlu Tiziana. Jilbes għal-tieċ. U aħna rajna.
من برا في كنت مرت نرى نسيت إدادة جيل إيدائك لا وانت ينا إيدائي أنا متى يكون نقرى الربيات لا متى يكون ربيات برزنت مشاهاتي ومشاهاتي وميك يرابيا أها شتعمل ملا بش يرابيا شتعمل وكيف يعمل متى يبدأ يرابيا ميك Hey, منو الاسبح؟ الدادي دينا تجربني متى يكونوا شعروا مونية متى يكونوا شعروا ايك بستيكلين وبات تكون ورا متى يكونوا راكتر بي L-innoċenza ta' tfal. Vera Halloween. Kawma Halloween. Id-dadi jisbaħ minn Channing Tatum. Xnaħsabitilom ta' Hollywood. No, rebat e-mail. Ma xaħsab fuq dak il-komment, il-direnċi. Kulħat tandu sabiħtija u għedu kik jaraw. Vera u id-dadi. Ismani, iċ xaħat mitfall tija kħat juru ek inklinazzjoni li jisiru kitaristi tajbin, pal per eżempju Gianni Zammi. Gianni Zammi, kitarista jie, vero? Gianni! Kemm vili! Diri da t-orsu fil-laħam il-ħaj. Ifimni, ma n-preċxoms. Għandhom il-dar tijaj. Preċxoms. Għam li juħar ħafna. Diket jir. Ma parti, ma juru ek interes fil-mużika. Ejja, mela jħobbu ħafna l-mużik. Ħafna. Isma reċ, għax għandi kurzita biex nerġaw naqdu naqra fuq Channing Tatum. Inti l-Channing Tatum, kif ti preferi hekk għara kif għana raw hissa? Jew ti preferi hekk? Le, le, jina ni preferi l-ewwel wieħed. L-ewwel Pinocchio, qed tikbirlek imnieħek. Qed tikbirlek siġra fuq. Ħana jgħidlek xi ġri. Dabħat tabib, meta inti tibda dejjem tara ħafna affarijiet, daw jiġu normali għalik. Min inti tara ħafna bħal ieħor parti. Allura jiena llum il-ġurata sirt nara ħafna six packs, allura meta tiġi xi wieħed bil-family pack, ikun ħa differenti mill-oħra. U jispikka. U jispikka dejla. Ħabbar wara ma fażej ta' riklami kollu ma kommi nagħmlu ftit ieħor f'hemm. Show Off TV, jirringrazzja lil. Gardening and Pets, Biscopo Gardens. Finestral, aperturi resistenti al kultemp. Privé Hairdressing. Logo graphics signs, coloring your city. Don't follow the crowd, don't do what other people do because everyone else is doing it. Puma at Tutto Sport. Barocca supports energy release and mental performance. At Powerhouse Audiovisuals, we specialize in events organization. You just voice your plans and we make it happen. Powerhouse Audiovisuals. Tuffia Valvenosta. Tuffia Taille. Usincir. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. Rules? Who needs them? At Crea, we have amazing prices all year round, so we don't need to go on sale, right? Wrong. The Crazy Crea January Summer Sale is on at our showroom at Endina Road, Orme. And we're open this Sunday until 1 p.m. Crea. Go on, break some rules. Kolios Authentic Greek Yogurt. We all live our lives in our own way, and all the major changes in our lives are not what separates us,
It's what brings us together, Pandora. Service? Cabs Plus. 800-737-70. Chelsea's exclusive wear. Main Street Maleha and Pitkali Road, Attard. Property. Buying, selling or renting. E and V Sara Gregg. Easy to remember, hard to forget. Show Off TV, grazie al Berocca. Cheers, ayah namlo cheers. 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 Sahal kulhas. Isma, adu kamad dal meleta. Kru kanna na konversazione ayah nama jana u li moat isma na hat. Wain? Fil regali, kif mordi dis sana? Mish hazin tam. Iġifiri, ġbalt iktar mill-li ħriġt? Mle qatt. Qatt. Qattu. Qatt ma tiġbor daqs kam toħra? ما تعملش ديفرنسا ما تعملش ديفرنسا لا قلت على التمدورك فرحانين ليك الامبورت وتبدا تحسب كمان يا اليوم الرجال انت و ليتا كل شيء لحر من وقتها اسمع ريش انت كيف مرت جبرت اكثر من اللي هرج جينا نهبنا في هفنا هفنا رجالي ان كان يفهم بطن شنافو احنا نهبنا في هفنا رجالي ونقنا هفنا وكل بس ايش سبيراكم بعد باش تشتري كيف اكزامبل على هو تاك شتقبط تشتري يوم تكوني لك تحسب عشان jien għand is-sistema li m'hemmx għalfej jiġi miliet, aħna dak it-tip li jekk hemm xi ħaġa u tfakkarni fik din il-ħaġa, naqbad u nixtrijilek u l-kul ħadd. Dak nasal jien. Sekonda, sekonda, sa waħda l wejn biss l-arriga li qatt lajt wejn x'kien. Inti taf x'inhu. Ħatejdli wkoll inti. Mela jgħidli inti ħaj jaħsibha wejn il-ħaġa. Jiena soft toy daqsi life size u jiena qas soft toy da sekk xi kont narmi. U x'għamilt imbagħad? Tajtu mal-lew. Immettilhom li joġbok, ġifieri għamilt li. Le, jiena ma nikdibx. Li jiena ma nħobbx is-soft toys. U jiena bla żmal allura soft toy vera jaqbadni żma. Ħaseb wara daqsiex, ma jidħolx mill-bib. Wejn? Ma niftakarx. Ma tiftakarx? Ma tantx niftakar, da, għax mhux kull ħaġa tittab. Għax dik hija l-aħjar filosofija wejn l-affarijiet ukoll ħaqbad u tagħhom il-memorja. Jiena ġejja bil-rigali, sa taħim. Ejja, tfawla l-mużika, tfawla l-mużika. Ara kemm ħelu, Regali? Mela, xoħna? Għal-kem, għal-miliet, xor taħsibni l-kom għal-regali? Ifibni, għavoli jinti ġejti ġviri bxibkalari, jinti għin ġejt bidak fidek, pero ma jinkortax. Aħna xoħna. Ma għallulix li rritinċi fil regali, hu paċenzja. Ma regal ma jidulik xli għandek itti, ħiġi minnek. Għarraj, na. Kella, aħna minn qalbna. Pero sma li għadu kem qalb, miskin li xtara ħafna regali, ġveri jista jkun li għalekku. Għalek, ja. Ta' nara zejiet minn ta'. Ta' nara zejiet. Ta' nara Insi, ma minn ijat, ma di jom jaj. Ma kolla għad. Ta' pinnu. Pinnu, rekk indu. Sma rej, xtaħseb li għanna li kek, xtaħseb li għanna minn Nisperaw li mux softoj. Le, softoj miħux. Ej, ej, prova, aħseb nid-daqs. Għan tuħli l-ek l-ewel, t-tħuċa l-issa x-l-etiket, wejn, naf il-li għandek ħafna t-tħuċa. Minix tajja, minix tajja, minix tajja, minix tajja, minix tajja, minix tajja. Għabel tifta, ħeja, x-taħseb li jom. Għandek id-deja? Ma nbix id-deja. Prova ċek ċkun naqra. Ma jċek ċik. Ma naf, ma nbix. Mela jibdek. ċaġa ta' d-dar, forsi. Pero ma n-naddaf, xe biex ma n-dunajx. Għara, xiexillie. Għara, kemmi sabiħa. Xiexillie, man. Di, xajta minn bazar, minn ħamrun toġba. Għajtlu l-missiri. Minn bazar, mela ġbert, għadġi. Vera rajta ħelwa. Ejdinna għal-istoria ta' ħaddik il-pupa, rex. Di, bazikament, meta twilit, missiri l-ewel ħagġa li għamel, ma xtra li dil-pupa. Kienet l-ewel ħagġa
li kelli meta twilid din il-pumpa. Konti maqalba meta kon zaħira. Soġġer għad nisista sebora meta kon zaħira. Imma liktar darba li għajtu miħak ta' d-dar, tiftakara meta kon sfalek, li gbarajt għal-lajt. Ma kunu jgħajtu ħafna mija. Għandek saqsi għalik. Għandek li barajt. Darba mill-poħda kbira u jekk tarani. Jiena aħna konna noqogħdu ġo flett u kont inħobb imur ħafna ta' taħti jiena. Kollha kontu żaret l-aħwa. Eh, konna żar. Kollha żar ħelwin bħal. Kollha kollha żar. U kollha l-istess switch. E vera? Iva, ma jiena ma darba. Iva. U ta' taħti kienet tibża ħafna ħafna mill-ġurdien. Esagerat kienet tibza mid-draqqa sta' rom jiġifieri fuq it-television kartolini. U ġelt id-dedi kont vera żgħira jixxieli ġurdien. Inżilt kienet qed tagħmel is-sorta. Poġġejtula taħt l-imħadda kif ratu ta' ħasħażin bl-ambulanza. Lajk kemm lajk. Iġbri dik kienet ikbar lajta minn meta qaxxar ċarek. Oh, minn meta qaxxar ċarek. Ejja rakkonta ħiel għall-Manolita x'ma ta' fiex ta' ċarek. Ma tkun tikbar. Għajna dejjem bil-prasfar u jiena ma naħsibhomx. U kelli xi 15 u jiena kont iffissata fuq dil-band i 17 u kienet dawn tkun niftakru. Konna żaru. Ħanajlik, nippreferi ninsihom. Għaliex, isma' l-mużika tagħhom tiftakar kien hemm Let It Rain, doqgħu wiena l-ara Let It Rain. U da' żmien ta' Running Step, ta' Running Step, ejja. Għaxxar ċari bizziro u ħallejt biċċaw bibrajn miktuba. Ara fejn u mara kemm kienu jidru. Mela kien ara kont dak tasaq u bħal. Illum jidru naqa differenti. Però l-istila du hemm, eh? U sar minnhom dan. Ara l-aħħar aħbarijiet li sibt magħhom fuqhom għax għamilt naqa riċerka tajjeb ngħidilkom li fl-2015 għamlu kunċert ġo teatru li kien jesat minn mitruħ, ġveri l-aspettativi taħħom ma kienu ġbar, zammu saqajom ma l-art, pero. Kellom il-nis. ċkellom il-nis, rej, ċkellom. Tlet il-ruħ, tlet il-ruħ marru l-gejt taħħom. Tlet il-ruħ fl-Irlanda. Fl-Irlanda ġara taħħom. Ma kienu ġaġa l-wejna, x-l-ewel jisu kellu ġoġu xejdinna, l-akbar għajta. Ma bil-man tuħu rigal. Dak kienu, għax ħana spiċċajna, konna n-qodina, idda diwħija, kunu għet jillatika u ħija u missiri. Kon mistien fin nofs għat l-ġert kiddu xibda di. Jeremy Cavalleri minn irrit fitxu Facebook dak hija. Kun jafu. Allu inti tinkwetaħ idda di uriħet pinġija li għamidġu darek. L-ewel pinġija kien, ma kienxja. U l-attenzjoni ta' rabja xifti għat minn hija għal fuqi. ċamil din! Hub ġurdin xieħ, mux ħendin. Jeremy Cavalleri. Jeremy, u għattin. Yes, yes. Isma, wasal il-rigal tijak. Ja, illi waqqafni biex juhdu rigal. Visibilment emozjonat. Jiridu. Emozjonat. Pero għabel tiftu għem, issu naqra, għalli tajdin għax taħseb li ju. Jinnafazi di għamandi. Ċek xkun naqra? Għanna rawna għalli, bħax kura xe ta' prezza. Ha, fħalli. Għed from Show of TV. Mandik xe dija, ta' ma ta' ċinta jieb biex nil-ħos. Laqna. Pero jisa jieja. Mandik suspetti ġibi. La, għas idija man. Ma suspetta jċejn. Għalli, mux tal-moda u ekk, jien għadmu xejt mal-moda. Minn kif inħos li tajjeb jien. Għax ħanajdlek, aħna ħanajdlek x'ġranda eżatt. Ftit tal-ġranet ilu kellna nara ma' Ġanni jiena. U Ġanni fi x'jifhem. U għetlu li dal-qalzit spiċċa f'idejna, però meta għetlu li dal-qalzit spiċċa f'idejna x'taq jgħaddilek messaġġ. Ħalli għalli. Ħan nisimgħu naqra. Fil-vojt pass pass Ġan. Wejn l-assal qalzit qiegħed f'idej xi ħadd b'naqqa' sens komun. Tista' tagħmel żewġ affarijiet. Jew tifframja Għala l-ikraħ għal-sijiet li għacħat t-performja bħi. Ma l-għamil għakka l-wicċi. Jo, nkella, għamlu tapit, u zaħna taħt
Una la fale, la comedia al collo. Ricordiate, però Gianni, tu mi aħsibha kelma u jina femni għax uqal, hemm persuna li għandha sens komun mill-ġifieri jiena ħan jieħdu u naħseb ħan ifrejm jaħ bħala l-ikra. Ma tistax dak kemm nitu li Tizzjana hija. Isu mermaid tail ukoll apprezza u naqra, eh? Isma, sakemm aħna noqogħdu nispezzjonaw l-qalzet ta' wejn tajjeb. Ħa marru għall-mument mużikali ta' Show of TV flimkien ma' The Basker. Show Off TV, jirringrazzja lil Ice Watch. Eva Garden. The Goldwell Academy. Full shock. Energizer Lithium. Lil Twil. Lep, ġurnata twila. Normalment niprova l-laħaq ma' ħafna impegni differenti. L-uffiċċju laqgħat u kultant anke x'intervista. Wara, ġiri għall-ġim, żewġ qadjieta malajr u fil-għaxija ikla mal-familja. Barocca supports energy release and mental performance. Privé Hairdressing, Slima and Nashar. Talbot and Bonds at Skyparks Business Center, Malta International Airport. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Fly the fly vintage, because vintage is fashion. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. We'll be right back.
titfittex karriera fil-hairdressing? Goldwell hija ditta magħrufa internazzjonalment għall-prodotti professjonali tax-xar u edukazzjonali. Il-Goldwell Academy toffri beginners u advanced courses, barbering courses, kif ukoll advanced coloring u cutting courses. The Goldwell Academy 7900-0002 The Goldwell Academy fejn tibni il-karriera tiegħek. Show Off TV, grazzi al Berocca. Ejd li naqra, ejd li naqra rejx, trid iktar hemm mużika live, drinks tajbin, cheese, letter, regali. Xejn, bizzejjed, bizzejjed. Il-preferenza tagħna ġa bizzejjed. Kollox kif suppost! U jiena ta' kull ġimgħa mat-telespettaturi dejjem naqsam. Ktieb li nkun qrajt, da' ftit tas-snin ilu jiena. Jekk imur lura fi żmien l-iskola kien l-ikbar kastik li tqabad naqra ktieb. Vera? Iva, ma kontx inħobb naqra xejn fiż żmien l-iskola. X'kien ukoll naqra wieħed fil-ġimgħa ma' wkoll, kien ukoll naqra wieħed fil-ġimgħa l-iskola aħna. Però mbagħad ftit ta' snin ilu mort Thailand ħadd ktieb miegħi u minn dakinhar law ma rġgħix ħares lura u vera sirt naqra kotba. Dil-ġimgħa nixtieq nirrakkontarkom ftit dwar dan il-ktieb ta' Mow Heider. Mow Heider, għax dejjem ngħidha. Naqa' skont fenta. Mow Heider, dan il-ktieb Mow Heider dejjem tikteb kodba. Mhumiex l-istil propjament tiegħi, tajjeb ta' dan it-tip ta' kodba, xum kollha jkunu dwar murders, però tajjeb li ngħidu li l-istorja tant tkun intriganti li vera żommok hemmhekk. U dawn il-kodba huma kollha bbażati fuq fatti reali, ovvjament jinbidlu l-ismijiet, jinbidlu ovvjament il-lokazzjonijiet ukoll fejn ikunu ġraw, però il-fatti huma vera reali. Hemm serja sħiħa tagħhom u din Mow Heider vera tidħol fid-dettall. Min tiġi? Oh, Dark Vader. Oħdu, mhux kuġurat tiegħu. Mow Dart kienu, isma taqra rejx int. Inħobb naqra. Inħobb taqra, kemm taqra kotba fix-xahar? Ma naqrax ħafna, jiġifieri wieħed idum naqra. Ma jinħobb ktieb oħxon ħafna u noqgħod naqraħ bil-mod. Jirna xelek taqra? Jirna xelek. U jina u kol sejra Thailand, jiġifieri ħajkollok. Ħajkollok x'taqra. Kemm taqra wejn int? Lately ħafna artikli fuq mużika fuq l-intern. Kliftu the gift of the book. Jirna xielek iġifieri taqra online? Taf li ma jirnexxilix jien naqra. Taqas fuq Kindle jew hekk ma. Taqra fuq Kindle inti? Ma jirnexxilix. Intervisti u sejjer fuq affarijiet, fuq nies affarijiet li jinteressawni jekk ser naqra ħafna. Jien taf li anke l-iskript eżempju tal-programm biex nitħallem inkun irridu printjat f'dejja. Ma nafx nistudjah fuq tablet. Jien ukoll. Ma nafx. Qed naħseb għalissa fuq għax. Owen, jiena meta jidħlu l-guest hawnhekk dejjem nipprova nanalizzhom. Il-livell ta' intellett tagħhom u fuq dat ngħid nimiex ċerta. Inti Rachel, kemm tħossok intelliġuża fil-ħajja? Intelliġuża? Kemm tħossok intelliġuża? Nifhem jiddependi fuq xiex ukoll. B'mod ġenerali. Ġenerali naħseb average, di average. Għal-menum li ta' she knows her place kif jgħidu l-Ingliżi. U inti, pereżempju, inti tħossok intelligjuż jew taf tilbes l-iktar. Ħana jgħidis, kont ma' minn ikun nitkellem ta'. Aha. Pereżempju, għawek, ovvjament. Ma' ħafna nies inħossni intelligenti. Aha. Mhux ma' ħafna ta' jiġifieri. U sukrant jew ikollok toqgħod lura. Ma nħossix inħobb naf nilbes. Sim ta' kważ taf tilbes. Ma nħossek tajn. Jien li jiġi l-ewwel. Isfar fejn tistaqsi dawn il-mistoqsijiet. Għax ħanejlek Owen, kif qedtlek meta ma nkunx ċerta jiena sewwa, il-missidnin tagħna inħobbna minnhom test. U dawn it-test mhux xejn ħlief il-crossword. Din il-ġalli noqgħod nisfen u iktar jien pupazz għax noqgħod nisfen il-ġalli. Ma vera tinqala, vera rajtek mortajja fien. X'inhu huwa wejn? Aħna xrobu nilu tala ta' ġabha miegħi ma ġibtix miegħi ta' Isma' sekonda. Ma qalet intelligenti.
Isma naqra rejx għax għanna problema, għax mux għedha t-derem. Mux li deru t-tindumna. Rejx li għanna għamini ċeru. Indem bil-problema fon, il-DMX. Ma nara, għanna s-sibnila, għed ġaskin l-istita. Għajni naqra. Għara, x-taħsa. Għasabni kemmi u għellet. Ekka, għara. Għazitem, għajni darling. Mallu mux torta, ħaxillu għajni. Isma, eja, prezenta l-partiċpant ta' kwitz tana, please. Mela, wasanna għas-sezzjoni tana il-crossword fejn il-mistednin tana ħaj partiċipaw f'din il-kompetizjoni ta' klim. Iridu jgħatu risposta tajba għat-tweġibit tana u jimlew. Il-crossword. Ovvjament minn iġib l-iktar klim tajjeb ikun ir-rebbieħ. L-ewwel kontestanta tagħna twildet taħt l-istilla tal-pexxi twila metru u 47 ċentimetru, però kif jgħidu l-essenza qiegħda fil-fliexken iż-żgħar. Sinjuri Rachel Mikallem. It-tieni kontestant tagħna twilet taħt il-stilla ta' kanser jiteftef fil-kordi u meta rajtu bat nistordi. Sinjuri magħna għandna lil Wayne Camilleri. Rachel, inti minn fejn inti? Jiena minn Gwardamanġa. Inselmu għaw lin-nies kollha tal-Gwardamanġa tixtieq issel għal xi ħadd? Tixtieq issel għal xi ħadd? Minn Gwardamanġa. Issel għal kull ħareġ tajjeb. Gwardamanġani kollha. Tajjeb, mela nselmu l-Gwardamanġani wejn inti? Minn fejn inti l-ewwel net? Jiena provjaw minn Santa Lucia. Minn Santa Lucia, mela inselmu n-nies kollha ta' Santa Lucia tixtieq issel għal xi ħadd? Iba ħnoqgħodu nsellu għal nies. Min hemm daħadek f'daħat il-biċċa informazzjoni. Il-Kunsil ta' Santa Lucia rama fuq it-tunter big screen kolla b'appoġġ lilek u wasalli wkoll żgur. Għal ftuħ tal-monument. U ismani. Kollu xogħol Johnny Zammit żgur. Ismani. Fidejk sabiex tibda saqsi domandi. Ħanibdew. Fadlilna tliet minuti. L-ewwel domanda Owen fidejk torjom. Tħossi Paola Barale. Wieħed wieqfa. Għadna għad differenza. Tiftakarha l-Paola Barale. Għax bjonda. Għandil il-kwiet. Wieħed wieqfa, tlaqna. Wieħed wieqfa. Parale, miġnum. Jekk joġobkom. Ħin is-serjetà, issa samat mhux iġibuhom ħżiena. Rajt inqogħdu nikbu. Huwa din huwa ħin is-serjetà. Wieħed wieqfa, Rachel l-ewwel mistoqsija għalik. Inti hija, imma jien mhux ħok, min jiena? Inti hija. Eħe, imma jiena mhux ħok, min jiena? Oħtu. Proses! Ċara l-essenza, biex kien iżgħar, tajba, oħtok. L-ewwel punt. L-ewwel punt. L-ewwel punt. L-ewwel punt. Wejn? Taqtax qalbek, wejn taqtax qalbek? Tieni, wieqfa. Tnejn, wieqfa. Kemm il-warda għandek? Erba. Hemm ħamsa kif iżda? Fejna? Ħamsa. Erba, le, erba wardiet għandek. Le. Blajn. Akka. Erba. Le ma tiġix ta'. Wejn il-mistoqsija kif joġbok? Il-mistoqsija tajba? Le, miex il-risposta tajba! Erba, għajn hija il-wjak. Erba, bla! Għajn hija waħda erba. Għajn hija ħamsa jiena. Erre, b, għajn hija mistoqsija. Hija mistoqsija. Ma jiena. Tajjeb. Għax inti tagħmel apostrofi u. Mela, wejn jitlef live? Tajjeb. Tlift live. Mija jitlef. Zejwa bilħa għax ma titlef live. Huwa ħilek. Sorry, skużani. Rachel, ta' Paola Barale. Tlieta minn duda. Tlieta minn duda. Hawnhekk issib toroq mingħajr karozzi. Foresti mingħajr siġar. Malta hej. Minuta, u bliet mingħajr djar. Malta? Eh, bliet mingħajr djar. Issa Malta qalet. Malta, eh. Għandok ċans? Għandok laħħa. Taċċet is-saqsinija. Ma tistax toħins. Il-ħins kadis. Il-ħins kadilek u Malta mhix tajba ħadd itlef punt Rachel. Ir-risposta tajba hija mappa. Mappa. Fuq il-mappa. Tiftakar l-ewwel meta għatlek inħoss intelligenti u skont inħoss ignorant, palissa tħoss ignorant. Wejn? Jes, lilek. Saqsinija x'miex ħadd iġini. Erba' minn duda. Imur il-fuq u l-isfel però jibqa' fl-istess post. Pero jibqa fl-istess post. Ejja, bit-tu. Tifti proses. Tu, ta, ta. Bit-tu. Imur il-fuq u l-isfel u jibqa fl-istess post. Ma nistax najda xinu f-sibu ħedġini frasi. Xinu?
Speċċalħin, tara ċed l-iskola. Ċempju, mi fejġi. Ċempju. Ajja, nini l-istidnin tana. Mimma. Bdejna tajja, tajna l-ura. Alo moħra. Sorry, wejna. Rejxin, jieġa jmiss lilek, ħamsa wieqfa. Rejxin, attenta l-din, tixriħi s-swet. Tużaħi sir aħmar, meta jisir gris, tarmiħ. Faham. Tajja, Rejxin. Sittek ħatajt Brian. Bra! Tixri s-swet, jisir aħmar, jisir gris tarmiħ, għax kun f-fejdja. Ma tanċ nħob nixri għom s-swet jie. Ibi din kullu jisew tijak f-fejdja. Askont il-temperatura, jkun bintu. Għalli għahda, jisir gris fal-ġriden, umpa. Fadallek wahda lajf, tinkwitax. U, s-għattajdi nax kullu rtopi xie għom il-braġi fejdja, s-għattajdi. Jħob il-koluri. Għafna koluri. Għafna koluri. Għalli d-der fidlam. Malajr, malajr, għahda. Naddu għalik, għandi erba saqaj, bladem, pu tismani fil-axija, min jien? Erba saqaj. Laqqas idea. Laqqas idea. Ma kemm. Skadilna il-ħin. Dispjaċejna. Ħajkun fuq il-waqfa sejra ta' reklami kull ma kombinaw. U ftit ieħor. Show Off TV jirringrazzja lil JB Stores, making life affordable. Ericsson Laboratoire. XFM 100.2. Head Extensions by Maris. Gaetano Couture. Tinot. Barocca supports energy release and mental performance. Need a cab service? Cabs Plus 800-737-70. Tuffiħ Valvenosta, tuffiħ tajja u sinċir. Graphics signs, coloring your city. LegoGraphicsSigns.com. Chicken roast with baby carrots, sweet peas, and caramelized onions. A luscious treat everyone can enjoy. I shop at Lusco Supermarket Zaytoon. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. Property, buying, selling, or renting. E and V Sara Greg. Easy to remember, hard to forget. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle, and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Chelsea's exclusive wear, Main Street Maleha and Pitkali Road Attard. Aħna dawk li nħaddnu in-natura, u t-tjubija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba u sinċiera, ħadtu feħtar. Lilna tarafna minnanna kola. Tuffieh Valvenosta, tuffieh tajja u sinċir. Show Off TV, grazie al Berocca. Cheers. Wayne, cheers. Saħajna nejdlek li jekti ġebi xtirtira mill karriera ta' muzicist, ta' kitarrist. Tista' l-intafa mod professjonali ta' mill il-crosswords. Mala. Fashion design. Rismajta. Zajra, zajra, kwita, kwita. Xie għal-kommendi xie għal-ġan nisimaw jena, għabel ma' għal-ġan. Għal-ġan fashion design.
Tara. Però era attrait bel botemek ha. Ma fa jam. Il u alina mill-ewwel u aktar jaf jilbes milli għandu huwa tajjeb fil-crossword ġifieri. Però sa jekk tippermetti l-sekonda wien hemm qed nsew naqra dawn l-argumenti frivoli qed ikollna. Frivoli. Eżatt, u tuni naqra ċ-ċans li nindukrakom bl-arfin fuq l-evoluzzjoni tal-bniedem tista' tajjeb. Sorry, ta', però inti ħadd tidħol ġifieri ħadd tidħol fil-storja tek fil-bniedem evolva. Għawa kinti għat tħol fil-antropologija, ġifiri? Owen, ħani korreġik għawnek, il-lajx, meta t-tejt antropologija, għet t-tkellem fuq l-evoluzzjoni tal-kulturi tal-bniedem. Però inti ċerta minn dak li għet taħseb li għandara ġuwen, jow le? M'għandix idea. Rachel, mhux imbilli qed tolli għajnejk hawnhekk, għadek ma tafx għaliex jiena ħanasal. Owen, jiena għamilt analiżi profonda sewwa fuq dawn iż-żewġ suġġetti tagħna. Wayne u Rachel. Eżatt, għamilt analiżi tista' tgħidla profonda minn fuq il-faċem liber. Eh? Facebook, tak, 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 il-bofina tad-dinja. Faċer liber. U sorry, ta' ma' mux biex niksera, ma' x-riċerka tista' tagħmel minn fuq il-Facebook. Dini għal era digitali. Tijaj, ma' tanċ tista' tagħmel affarijiet. X'kien tkun taf fuq il-Facebook, jgħiduli. Din hija l-era digitali. Allura l-evoluzzjoni saret f'kollox, anka fil-mod kif tagħmel riċerka. Sewa, mela aħna bdejna tista' tgħid sena ġdida, xahar ġdid, era ġdida, Rachel. ċi sejħela għandi? Kellek it-tija isem din l-era tijek, ċi sejħela? Arja friska. Era friska, ġibiri? Era friska. U inti wejn, ċi sejħela kif? Sara ġdida. Imma l-kelma għandet id-dab l-era, era ċi sejħela? It-semija xaħġa. Din l-era tijak. Era ta' bidla, era friska, era. Brijuza era. Era friska, era friska. Era friska. Però għamek jina ħajkolli nejt li it-tnejn intom zbaljati, ħanibdew bik. Era friska. Wejn aħna minna din il-riċerka. U rajna naqra l-evoluzzjoni tiegħek kif kienet. Kemm taħseb li inti evolvejt dun ħajtek? Bdejt qalbi nevolvi. Għadek ma bdejt. Għadek ma bdejt. Għadek ma bdejt. Ġifier minn wan sa ten, kien qiegħed inti na numru. Naħseb qiegħed 7 naħseb. 7? U mela ħa naraw x'inhu ġej. Ħa naraw naqra. 1992 dan kien Wayne. L-għanna ċaħli. Mela, kont għawet, wej. Għanna kiddar, għan misteri santologija. Kelli. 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 Ejwa. Għanna. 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 Għamlu il-homework ja aktar tfal-ħdina. Għawek il-sena 2015. Għanna kien l-komedja ma tfal. Evolvu. Tara kif waħda. Għawna krokestra. Krokestra. Dini jassan 2015. Għawna kmadal ikra. Kmadal ħagġa kera. Enfej. Kemmu ikra ħja. Ismaċi ta' ġanni. Kif tħares lejda u l-ritratti? Tħossok evolvejt wejna? U mela ma evolvejnix, mela. Evolvejt. U mela, l-aktar minn dak tal-bejdi. Jena l-unika. Kelli l-arnu ċali fil-dinja. U kont għamiltu tinted biex minna li għankum kul. Minna għalija, ġo moħi, il-mifuħ l-għandi. Missa li tħares l-għura, tħosni kont kul. Kont ħosni kont, missa najda xwara d-disa, kont tal-nejk. Isma, ma niġbri din, inti din l-analizi. Jina l-analizi tiegħi fuq wejn kienet illi wejn, apparti meta kellu 16 sena, kien hemm bidla iva, però mbagħad isu weħel, isek bajt imwaħħal fi żmien. L-era ta' wejn ikun jisima era vestibulum. Era xiex? Era vestibulum. Vestibulum hija kelma Latina li tfisser statika weħlet. Allura tajni dik l-isem. Isma' wejn jiena nisa bħala kompliment, hel weħelt. Ma taħsibx li huwa kompliment li inti tidher dejjem l-istess? Għandi 40. Eh, mhux tajjeb. Mhux tajjeb jew. Jien naħseb li huwa kompliment dak, ma nħossniex ħażint 40. Iġifieri ħabiba tiegħi.
Pero imetlek xe tħossok xtajep jew ħaġin, imetlek l-era tijak baqt statika. Era vestibulum. Emmarom, era bel-bottomum. Vestibulum. Bel-bottomum. Tobbom wis, eh? Għajtu maħfan. Fuq Rachel, xtajdu? Fuq Rachel, Rachel, inti kem tħossok evolvi? Ara, jina inħosni bħallim bitaħmar. Aktar ma nikber, aktar insir soda u nitijib. Jivri fadalli ħafna u ħafna ħafna iktar x'devolvi. U min wieħed sal-10 kemm tajt illi inti evolvi? Jadni 3. Wow! Ejja naraw naqra. Ara x'fadalli. Ara, kont qed nagħmel tal-computer il-programma. Frenzande. U issa laqas nixogħlu. Is-sena 2008 anke l-istil ta' xarek, is-sena 2009 bdejt evolvi bil-mod hawnhekk. Kif tu diskrivi kawet? Ta' ġifiri, kif tu diskrivi kawet? Kontad li daq xajnek, mlaħma. Għahurek, mal-flat favorit tijaj. 2010. Mal-flat favorit tijaj. Il-ħud? Il-ħud. Għet tara u kolli edha tindokna ċertu vizjoni ta' għek. Għawek is-sena. Għawek evolvajt sabi. Għawek evolvajt, u kod nikol ħafna karbohidrejt. Ġara, għalek, eżat, dawek, iġuniet. Dik x'kienet, hawnhekk is-sena 2015. Kif ma tsibtu x'? Kellek tagħmel xurta dita biex ġejtek. Mhux inti m'għandekx il-faċċa. Domt nittrenja l-competition 9 xhur u l-aħħar 3 xhur ikunu 3 xhur. Kattivi. La il-kelma kattivi laqgħi bissejjed. Għaliex? Għax trid tkollok disċiplina kbira u waħda bħali li nħobb niekol eseġerat u nħobb noħroġ u nħobb niddiverti. It's very difficult. Isma, wejn minn kif qed tagħmel miwuċċa kjaw għandek esperjenza ta' xi competition? Ja, jiena ma fittux tussew, għax jiena għandi tratti ħana ngħidlek, hija mazza. Ixu ħali aħxar minn mihi mazza! Ħsib ta' qalbi. Il-konklużjoni tiegħek dwar l-evoluzzjoni ta' Rachel. L-era ta' Rachel għajna semmejta, mhux semmejta xi hija bir-raġuni li jkun jisimha hekk l-era Pietra. Era Pietram. Pietram, ġebel, ġebla kif qalet iktar ma tikber iktaret issir mazza. Inti vestibulum. Però smaj. Ti ġan sej tal-kelma vesti, għan iktiba fuq il-mobile. Il-kelma hija sabiħa, fim? Inta tiġobli mill-li. Isma, jek titħajjar tpenġew, hekk ibgħat lna ritratt jekk tikteb xi vestibulum xi kilbu. Eżatt, iba. Wejn b'mod normali tagħmel riżoluzzjonijiet fil-bidu tas-sena? Ma għandniex nagħmel x'kollha niksirhom ta'. Mhux worth it. Asħaq il-flus tinħallas pereżempju fil-bidu tas-sena biex jinnaf ta' plika l-ġim. U mażdom meċ. Bat mara xarej, tajtu le. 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 Il-mexxina zommu kaddeja. Ta' me l-rizoluzzjoni jitre. Le, anzi, jina najdilom jek għadam l-udita tibdew ix mit-tnejn. Għax ma zommu ix. Għalix? Għax kullħat minna rit-tnejn, minna kemm zommu għam it-tnejn. Vero. Vero, vero, vero. Ibdiam l-erba, jow bil-ħat. Fuq dita rizoluzzjonijiet interessanti, dita rizoluzzjonijiet, 8% biss ta' dawk li jkunu għamlu rizoluzzjonijiet iżommuhom sal-aħħar. Din hija riċerka l rajt. Jiena nirringrazzjakom tal-kontu miegħi hawnhekk il-lejla. Vero ħadd piċir, ħana jgħidlek. Vero ħadd kon programm tal-ġien. Nar ta' tliet aħna nkunu hawnhekk meta tridu ejjew. Nibdew sidduna ta' u dan oġobni nibda nagħmel. James and Ginger Ale, meta tridu. Inti dabba għadix il-ġanni huwa hawnhekk ikolkom naqa' battuta minn. U jiena rid raġel sabiħ. U ħana jgħidlek tispiċċa nimmassakraħx dejjem. Dejjem nerbaħlu dak. Mela ħana jgħidlek x'taqgħod ma rebaħli argument. Baħtlu messaġġi. Ħana jgħidlek Ġan, tista' mhux minn wara dari toqgħod tagħmel dal-ħafna messaġġi bla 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 bla. Qatt ma rebaħtli waħda, kummedjant kollok. Nisfidak. Too much, da għandu ma nisfidak. Nisfidak. Għandu ftit rigal iżara li kom għalli krejx għanna rigal grazzi għal Beauty Team, għandek Cleopatra Treatment, għatmur għandu Beauty Team, u għand il-team ta' Antonella, għandek Milkshake Hair Treatment, Milk Facial, Milk Manicure, għatmur emmek u għatorroċ minn emmek, isek miexja fuq l-isħapa zgur l-Beauty Team. Wejn għandu? Wejn għalik, sabiex tuħuħsib il-motor tijak aħjar, għanna ħafna prodotti għal murol, sabiex tuħuħsib il-motor tijak u l-karossa tijak aħjar, għax smajna li għandek bżon li zżom naqri ktar idejk fuqom u naqri ktar idejk protettivi fuqom. Pero għalikom u koll, għandkom skorta ta' vitamini barokka sabiex dejjem taffrontaw il-ġurnata bliktar. Għabbom nħodhom ħafna l-barokka. Bliktar mod enerġetiku għal fokus kemm psikoloġiku kif ukoll fokus fiżiku. Għawnek edin naraw il-filmat tal-Barokka, nirringrazzjaw l-Barokka tas-support tagħhom lejn din il-produzzjoni, kif ukoll grazzi għall-Lasco Supermarket
għalikom għanna voucher sabiex tkunu tistgħu tmorru tagħmlu il-bidu tas-sena l-ewwel xirja tas-sena 2017 fidejna u fidej l-askol supermarket. Iktar personalitajiet differenti. Lejl it-tajjeb, Manolita. Lejl it-tajjeb lilkom telespettaturi. Grazzi tal-kontu magħna. Ciao. Ciao. Cheers, cheers. Lejl it-tajjeb. Show Off TV miġib lilkom mod esklusiv grazzi għal Berokka. Flimkien ma Hyundai. New thinking, new possibilities. Let's go supermarket.